Mohammed Ali Ahmed El-Mushrati, magħruf bħala Lillu King, huwa mfittex mill-awtoritajiet Libjani brabta ma' akkużi ta' qtil u traffikar ta' droga. Dan intqal fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Donatello Frendo Dimek nhar it-Tnejn. Intqal kif fl-uffiċċju tal-Interpol fil-kapitali Libjana Tripli kien talab informazzjoni fuq ċertu Mohammed Ali El-Musrati brabta ma' akkużi serji fosthom qtil, traffikar ta' droga u sustanzi illegali u għax kien membru fi gruppi perikolużi. Aktar tard irriżulta li dan kien l-imputat. F'pajjiżna El-Mushrati qed jiġi mixli b'ħasil ta' flus, evażjoni tat-taxxa u parteċipazzjoni fi gruppi ta' kriminalità organizzata. Dan flimkien maksur ta' kundizzjonijiet imposti fuqu mill-qorti u sewqan mingħajr liċenzja. El-Mushrati huwa rrappreżentat mill-avukat Franco De Bono. Elton Buckingham nata sentenza ta' 18 xahar ħabs sospiżi għal 28 xahar wara l-instab ħati li ħepp għall-mara u daraba ħafif. U ħepp għall-mara ta' nazzjonalità Brażiljana għax din ma ġabritx il-ħmieġ li ħalla l-kelb tagħha quddiem id-dar tiegħu f'Ħattart. Buckingham li huwa pulizija ġie mixli wkoll li beżżaħħa u ħepp għalija li kiser il-paċi pubblika u li wettaq rejat li bħala uffiċjal pubbliku kellu jara li ma jseħħx. Il-vittma xedet li kienet mart l-akkużat li qabdi ta' minida u mbagħad kompla ir-raġel. Dan fil-waqt li prova versi għal-karozza għal-fuqa meta bdiet tieħu ritratti tal-karozza. Għal-Maġistrat Frendo Dimek qalet li temmen lill-vittma u mhux lill-imputat għax din baqgħet dejjem konsistenti. U biss minħabba l-fatt li jidher li dan l-emil kien out of character u seħħ minħabba li l-imputat u familtu kienu ilhom jiġu soġġetti għall-emil illegali u muqżies li l-qorti ma tatx pina aktar ħarxa.